Il-mara għandha 5 irkiekel minn dara li huma mkissrin. Kawża hekk timxi biss ftit permezz ta' walking gate. Il-mara xtrat vanna apposta l-kundizzjoni tagħha u għandha wkoll l-istiker il-blu tal-persuni b'diżabilità. Wara sentejn titħabad biex iġġib permess ta' parking riservat, Transport Malta irrifjutatilha dan il-permess. Dan minkejja li l-mara ġiet iġġudikata minn nies professjonisti li għandha bżonn dan il-parkeġġ, minkejja li għandha l-istiker il-blu u minkejja diversi rakkomandazzjonijiet tal-Kunsill Lokali ta' Witilajn. Għax ma nistax immur imkien, nuhu peċir imkien ma nistax immur. Jien ili għawġaw ili kważi jissajf kollu. Għax mar meta noħroġ u meta niġi qatt ma nsib parking. Il-mara tajt li tiddependi mill-kuġini tagħha li għaddu għalija biex joħorġu ftit, jipparkjaw minn floka u huma jmorru bil-van tagħha. Distanzi li għal nies oħra jaħdulhom 10 minuti bil-mixi għal din il-mara ifissru ħafna dbatija. Tabba minnhom parkjajt. Quddiem is-St. Thomas Supermarket fis-sija ta' filgħodu. Wasal taw fis-satej u nofs. U ġili taqta' qalba u tqatta' lej sħiħ fil-van tagħha sakemm l-għada ikun hemm parkeġġ quddiem id-dar tagħha. Talba minnhom mod x'imkien, ġejt id-dar u kelli norqod lej ġar karozza fuq id-double yellow line. Lej għamilt ġar karozza. Kawża ta' dan kollu, il-mara spiċċat priġuniera f'darha stess. Għax jiena għandi dritt biex noħroġ.